Birkirkara baqgħu għaddejjin bil-forma pożittiva tagħhom meta din id-darba fl-FA Trophy għaddew għas-semifinali meta qelbu lil Rendi bi-skor ta' 3-0. 4 minuti qabel tmiem l-ewwel taqsim ma rnexxielhom imorru fil-vantaġġ meta minn il-corner Vukanacci għadda lejn Kejn Attard li minn taħt Zoppardi mattar il-ballun għal ġewwa biex fetaħ l-iskor għal Karkariżi. Ma' 56 minuta Birkirkara żidu ieħor meta minn corner din id-darba ta' Dimitrov Nikola Vukanacci ola tajjeb u bdaqa tara stefa l-ballun wara Zoppardi għal 2-0. Reazzjoni ta' Rendi ma waslet qatt u żewġ minuti mit-tmiem Birkirkara u l-logħba meta minn clearance ta' Rendi l-ballun wasal għand Edward Herrera li bġmil ta' xut minn tarf il-kaxxa qeleb lil Zoppardi għal skor finali ta' 3-0.